Dan kien ċoppara ħajadni serraħ rasek. Mela, merħba dana il-post race reaction. Ovvjament illum rġajna bit-bizzima kbira minna u l-ħajtu l-ura illa li il-McLaren għal dar għorna. Mux wieħed, imma t-nej rġajna fuq il-podju għattilet telliqa konsekuttiva jekk rridu u koll noddu telliqa sprint tal-bira. Imma qabel ma nibdew bid-diskors tas-soltu, qabel xejn fakkarkom li qegħdin live għal daqstant min irid jiddiskuti miegħi l-andament ta' din it-tiġrija ejja ħanitkellmu bil-qalb kollha u dil-ġimgħa wiċċi minn quddiem iżjed minn ġimgħat oħrajn. Imma ejja ħalli nibdew naraw naqax ġara. L-ewwel. Il-podju mela Max Verstappen l-ewwel u id-darba is-sewwieqa tal-McLaren jaqilbu posthom Oscar Piastri it-tieni, Lando Norris it-tielet. Fir-raba post George Russell għal-Mercedes, Charles Leclerc għal-Ferrari fil-5 post, Fernando Alonso s-sitta l-Aston Martin, fis-7 post Esteban Ocon għat-tim ta' l-Alpine, fit-8 post Valtteri Bottas fuq Alfa Romeo, fil-9 post Sergio Perez għal-Red Bull, fil-10 post Guan Yu Zhou għat-tim tal-Alfa Romeo, l-aktar lep veloċi tat-tellieqa jamila it-tlet darbiet issa ormai ċampjon tad-dinja Max Verstappen ħin ta' minuta 24.319 wara 56 dawra. Mela, ovvjament għalkemm diġà mill-talbira mill-ġdid nerġa' nifraħ lis-supporters tar-Red Bull għal trionf dovut ta' Max Verstappen illi nistgħu ngħidu hekk kien unur mistħoq. Biss il-protagonista ta' din il-ġimgħa m'hemm l-ebda dubju u nerġa' ngħid m'hemm l-ebda dubju li huwa Oscar Piastri illi il-bira rebaħ l-sprint race u saq isu wieħed li kien ilu jsuq xi 200 tiġrija. Debuttant b'esperjenza ta' veteran beda jsuq. Moħħ ta' veteran. Insemmi biż-żewġ persuni illi wieħed minnhom se tarawh nhar il-ħamis fil-programm Botta u Risposta li ministans neħeġġitkom is-segwu se jkun fuq il-Formula 1. Mario Zoppardi u Noel Borch li jekk qed jaraw nixtieq insemmilhom illi kienu l-ewwel tnejn li jemmnu fi Piastri. U naħseb illi r-rebħa tal-bieraħ ikkonfermat il-twemmin tagħhom fuqu kif ukoll id-deċiżjoni oħra tal-kbir Zac Brown illi ħajġekja d-dil tar-Renault jaħtaf l-Oscar u jġibu magħna. U llum anke kawża tal-inċident li kien hemm bejn it-tnejn tal-Mercedes li fuq ħankellem ukoll iżjed tard tluq tajb ħafna Oscar u għamilt il-qasiħa fit-tieni post u nistgħu ngħidu hekk konferma tal-progressi kbar li qegħdin għamilna s'issa. Fil-fatt ukoll ta' min jgħid illi fil-fatt id-distak kien minmu d-darba kien ta' 4 sekondi imma ma rridux ninsew id-diversi pit stops li saru minħabba tires u x'nafjina. Jiġifieri irridu nżommu dawn into consideration l-aħwa. Hawnhekk diġà għandna xi messaġġi il-ħabib tiegħi Mark Trapan illi nixtieq insellem, Vamos Papayas, Matthew Cilja, McLaren all the way, jonqos bis-rebħa ta' Grand Prix, Antonello, 100% Matthew. Jiena ma rridx nilgħab tal-arroganti, imma jekk hemm tellieqa li nemmen li verament nistgħu ntajru l-Verstappen minn hemm hija dik tal-Brażil. Imma irridu nkunu konxi wkoll li qudiemna għandna ajruplan u biex forsi fl-aħħar ix-xewqa tagħna ssir realtà u nirbħu tellieqa tal-ajruplan irid jiġrilu xi ħaġa.
Jiġifieri għalissa importanti li nibqgħu nżommu dawn ir-ritmi illi qed inżommu bħalissa, niġu t-tieni u t-tielet, voti b'mod kostanti u naraw fejn se nispiċċaw dan l-istaġun. Fuq il-klassifika nitkellem iżjed tard. Fl-aħħar tat-tellieqa wkoll saret id-deċiżjoni għal darb'oħra illi eh, inżommu station kif rajna li qegħdin it-tieni u t-tielet komdi u darba l-għandu beda jgerger għal l-10 qegħdin lura. Norris, l-ewwel nett nifhem il-diżappunt tiegħek imma ridna dak il-ħin ridna nkopru lir-Rasil. U t-tieni nett naħseb li ċista illi Piastri ikollu l-preċedenza wara li jagħmel weekend tista' tgħid quddiemek. Issa vera li kont sfortunat li kellek il-track limits penalizzawna il-ġimgħa, imma ifhimni, affarijiet li jiġru u darba tat-team orders ġiet kontri. U min se joqgħod ippalla x'saqgħet intagħmlu t-team orders intom ukoll ma nagħmluha ċara. Il-Mercedes it-team orders jagħmluhom. Ir-Red Bull it-team orders jagħmluhom. Dawk li jriduha tal-Immakulati alla ħares nibdew nsemmu t-team orders tagħhom għax għandna sanar il-ħames li ġej sejrin. Jiġifieri issa hekk min jidhirlu xi ħaġa għax il-McLaren qed tagħmel it-team orders, mur inewwaħ quddiem Domenicali. Jiġifieri, però t-team orders la jagħmluhom huma nagħmluhom aħna wkoll. Sakemm ma fir-regolamenti ngħidu hekk. Issa vera li issa daqqa tifavorixxi l-wieħed u daqqa tifavorixxi l-ieħor. Aħna fil-kastana biex aħna maħniex one equals. Biss biex inkompli niddiskuti fuq Oscar Piastri. Piastri din il-ġimgħa konferma t-tajjeb kollu tiegħu. Fil-fatt jien personali diġà anke mal-istaff tagħna tal-Kamra Sportiva qiegħed nressaq il-kandidatura illi din is-sena Oscar Piastri irid ikun wieħed mill-kandidati serji li rridu nirrikunsidraw għall-unur tar-rivelazzjoni tas-sena. Il għaliex dak kollu li għamel din is-sena inkluż ir-rebħa tal-bieraħ, naħseb illi l-Awstraljan ħaqqu ikun ir-rivelazzjoni tas-sena tal-paġna tagħna u dan kollu għadna f'Ottubru, jiġifieri. Ovvjament issa rridu naraw se jiġri. Nowel Tabone m'għadix Formula wieħed biss saret Verstappen kontra Verstappen. Nowel veru, però qed tinsa fattur. Wara Verstappen hemm ġlieda tajba għat-tieni post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Illi sissa ħanajt sissa tinkludi l-Mercedes u l-Ferrari, ma mbagħad ħankompli ta' nelabora fuqha la niġu għall-klassifika. Jordi Brinkat, il-ħabib tiegħi Jordi Brinkat, partitarju tal-Aston Martin, ikkonċeda r-raba post. Jordi spjace, imma as it stands ħatkun diffiċli biex twaqfuna. Pjuttost jien naħseb il-parri li kelli nagħti lilkom tal-Aston Martin li tinsew in-nepotiżmu u ġibu sewwieq diċenti għal Alonso li jista' jikkompeti verament u jgħin it-tim jersaq iżjed il-fuq għax dak kien handicap kbir li kellkom din is-sena. Jiġifieri, grazzi wkoll lil Emanuel Cardone qed jgħidilna prosetta l-programm. Inkomplu niddiskutu Valder mill-bqija fehmni bħala McLaren nixxingolu fis-sitwazzjoni ta' dis-sena naħseb li kien minn il-ġimgħa perfett. Irnexxilna nirbħu t-telqa sprint għalkemm għal min qed jgħid għax din hija sprint jiena nwieġbu ewwel niżewwin. Issa mhijiex Grand Prix, granted. Imma li jiena li naf u li rajt jien huwa li kien hemm tellieqa u li fl-ewwel post spiċċat McLaren. Issa, tiġunix biskużi, tiġunix kummedji
McLaren rebħet tiġrija. End of. Ovvjament, l-istennija hija li nirbħu l-Grand Prix issa mhux l-sprint, imma passi ieħor il qudiem. Araw fejn konna fil-bidu tal-istaġun, illum qegħdin kważi ras imbras ma' Red Bull. Għalkemm xorta fuq dik irridu naraw. Jiġifieri, u llum ġibna podju doppju li jiena qabel it-tellieqa lil sħabi tal-McLaren kont qed ngħidilhom qed nara jibsa llum, rridu kombinazzjoni ta' tluq tajjeb safety cars. Fil-fatt sa ċertu punt ġiet għax kellna tluq tajjeb, kellna dik is-safety car. Is-safety car u mbagħad Norris għamel il-kumplament tat-tellieqa. Niġu issa biex niddiskutu wkoll il-kumplament tal-grid u tar-riżultati l-oħra. George Russell spiċċa raba' irkupra sew minn dak l-inċident li kellu ma' Sir Lewis Hamilton, ma naħsibx li Toto Wolff ħa pjaċir jara dak l-inċident. U anke kien hemm min f'chats oħra li kont qiegħed fihom jiena, inkluż dik tal-ħbib tiegħi ta' Velocity Sports Racing li minn hawn nixtieq insellem ukoll, qalu shades of Rosberg fi Hamilton. Issa daw 3/4 minnhom vera li huma Ferraristi biex inkunu għedna kollox, imma naħseb li għandhom raġun. Hamilton għamel dive bomb li fil-fema tiegħi hija dik it-tip ta' dive bomb li nagħmel jiena meta nkun qed nilgħab F1 fuq il-PlayStation jew fuq il-PC. Voldiri għalija għalkemm il-stewards ta' racing accident naħseb li t-tort kien kollu ta' Hamilton. Russell provi jagħmel lista biex itina naqra fastidju, fortunatament għalina tal-McLaren dan ma serx. Leclerc jispiċċa l-ħames, il-Ferrari l-oħra ta' Carlos Sainz ma bdiċ għax kellha fuel leak u Fernando Alonso spiċċa s-sitta fuq Aston Martin. Qed jaraw naqra kif se jibqgħu jiggranfaw in order ngħidha biex jittardjaw l-inevitabbli. L-Alpin ġabu riżultati ħor tajjeb b'Esteban Ocon fis-seba'. Llum nixtieq ngħid proset lill-kollega u ħabib tiegħi Wayne Micallef għal 8 u l-10 post li ġab it-tim tiegħu l-Alfa Romeo. Valtteri Bottas 8 u Guan Yuzu l-10. Fin-nofshom Sergio Perez illi għal darb'oħra reġa' deluda u reġa' kompla jsostni t-teorija tiegħi illi t-tieni post ma jispiċċax is-sena. Voldiri. Il-bija kellna ħafna overtakes, kellna wkoll dik il-kustjoni ta' tires illi naħseb Mario Isola tal-Pirelli għandu bżonn u sħabu tat-tim tiegħu għandhom bżonn jaħdmu naqra fuqha biex ovvjament jipprovdu tires sikuri għal kull tellieqa. Għavoli tajjeb ngħidu li ma ddejjaqx, nara li trid tibdel wara 18 leb, trid tibdel wara 18 leb, voldiri rajna wkoll nara moviment fit-trakka, moviment kontinwu. Tim illi forsi llum seta' mar naqra aħjar kien il-Haas illi Hülkenberg kien minnhom kien anki fis-7 post jew fid-9 post minn hemm hekk mister żbaljat minnhom kien anki mal-ewwel 10 fiż-żona punti. Le, fil-fatt kelli żbaljina dak kien fl-sprint. Però insomma xorta stennejt ikkiżjed mill-Haas illum. Il-Williams li tajjeb ukoll nagħmlu naqra nota ta' kronika, Logan Sargent kellu jirtira minħabba l-ħassu ħażin, nawgurawlu fejqan ta' malajr. U li mlozin li naħseb l-ħarat tiegħu għal din is-sena ma kienx dak li xtaq fi 17 il-post. Issa, neġu biex naraw naqra il-klassifiċi tas-sewwieqa u anki inkompli nelabora xi argumenti oħra illi nixtieq ngħaddi llejla. Mela, Max Verstappen 433 u nistgħu ntuħ it-tazza tal-Drivers Constructor
World Championship, Sergio Perez 225, Sir Lewis Hamilton 194, Fernando Alonso 153, Carlos Sainz 153, Charles Leclerc 145, Lando Norris 136, George Russell 132. Taż-żiemel, qed inħabtulkom il-bib taf il-drivers. Jiġifieri mhux inbilli ħafna arja, ħafna infieħ u l-predestinato. Norris bdil-ottafa kapaċi jaqbżu l-predestinato sal-aħħar sal-aħħar tal-istaġun ta' Valdiri jaqblilkom tibdew taqtfu. Fis-sewwieqa l-oħra Oscar Piastri vantat komdu fil-11 post ta' min ukoll jinnota li Valtteri Bottas biss il-Nico Hülkenberg b'10 punti. Il-klassifika tal-kostrutturi intant ta' min jirreġistra li d-distak bejna u bejn Aston Martin issa huwa ta' 11 punt. Jiena ma rridx nara kbir, imma bejna u l-Mercedes hemm 99 punt. Issa, jekk nieħdu konta tal-punti li ħadna mill-Awstrija lem, aħna mill-Awstrija lem ħadna 200 punti. Il-Mercedes ħadet 150 u l-Ferrari 170. Minix qed ngħid li ħanġu t-tielet jew t-tieni, ma ejja ngħidu li r-raba at this point huwa kważi ċert. Imma ifhimni. Tara dik il-klassifika u tara r-ritmu li sejrin bih. Min jaf, jiena lija ifhimni. Se ngħidha ċara u tonda lit-tifożi jekk id-distak bejna u bejnkom sa Abu Dhabi ikun almenu 40, jekk niġi taħtkom b'40, jiena lija l-istaġun tal-Ferrari titqis bħala falliment. Straight and plain. Għax minn dak it-tim li bla blaj tal-ħajja jiġġiela tal-kampjonat. U l-McLaren minn hemm isfel nkunu ġibnikom 40 punt, plus li Sainz kien l-unika wieħed li rebaħ f'Singapore. Imma again, irridu nimxu tellieqa, ma jfissirx li xillu morna tajjeb, se mmorru tajjeb f'kull tellieqa li għad fadal. Fadal 5 tiġrijiet, fadal 2 sprint, kollox jista' jiġri. U għalissa il-McLaren l-importanti huwa li nagħlqu d-diskors tar-raba' malajr kemm jista' jkun naqbżu l-Aston Martin jekk jista' jkun. It-tellieqa li jmiss ħalli mbagħad nibdew naqra gap ukoll bejna u bejn l-Aston. Issa li jiġi oltre huwa bonus. Having said that, jiena xorta nemmen l-sfida t-tieni post għalissa nenfasizza l-kliem għalissa huma jaffari ta' bejn il-Mercedes u l-Ferrari. Issa jekk inkomplu wkoll nagħtu ħarsa lejn il-klassifika naraw li l-Alfa Romeo bil-5 punti li ġabu llum qabżu lil ħass Alfa 15 ħass 12 il-bqija l-pożizzjonijiet l-oħra huma stabbli. Jiena hemm dik it-tellieqa s-seba' post ukoll bejn Williams l-Alfa u l-ħass li taf tkun interessanti. Jiena lissa npoġġi l-Williams bħala favoriti, imma ma tistax tgħid x'jista' jiġri fit-tliela li ġejjin. Fit-tliela li ġejjin. Jiġifieri. Mill-bqija issa għandna ġimgħa waqfa bħalma ħajġri fil-futbol u mbagħad fejn tidħol Formula Wieħed għandna 3 titliela fuq xulxin. Triple header ieħor illi ser ikun fl-Amerika li għandna sprint race ukoll li għandna sprint weekend, Messiku u mbagħad Brażil. L-Brażil ukoll għandna sprint. Jiġifieri għad fadal ħafna x'jintqal
fil-ġlieda għat-tieni post tas-sewwieqa għalissa għat-tieni post tal-kostrutturi u għar-raba tal-kostrutturi. Ovvjament jiena nemmen l-raba watana, ma ejja nżommu saqajna mal-art, dak huwa l-appell il-messaġġ illi l-lumna tis-supporters tal-McLaren, l-lejla nerġgħu nifirħu u kif nifirħu u kif nifqgħu Facebook li rġajna ġibna double podium ieħor u li rbaħna fuq kollox l-sprint. Imma nżommu saqajna mal-art u naraw x'ser jiġri fit-tliet tlielaq li ġejjin. Personalment nittama wkoll illi diġà beda x-xogħol fuq il-karozza tal-2024. Il għaliex ma nixtieqx illi nerġa' ikolli xi backlash is-sena d-dieħla u jekk għandna nibqgħu bla-momentum nixtieq li s-sena d-dieħla nkun qed nisfida lir Red Bull mill-ewwel. Qabel ma nagħlaq, nixtieq ngħid kelma wkoll fuq l-aħbar tal-ġimgħa li kienet dik tal-FIA illi aċċettaw il-dħul ta' l-Andretti Racing bħala 11 tim tal-Formula 1. Fil-paddock jidher illi s-sewwieqa huma favur mina raġunijiet u mina l-oħrajn timijiet huma kontra se jitilfu l-flus. U t-tunell x'jaħseb? Jiena linja tajjeb li ħajkollna tim ieħor fl-isport. Biss huwa importanti li dan it-tim jagħti garanziji biżżejjed li ma jkunx xi HRT jew xi Caterham li ħajbqalek hemm wara u biex iġib xi punt huwa miraklu, jrid ikun tim nispera illi fih ser naraw naqa' kompetizzjoni illi wkoll jista' jħabbata mal-10 timijiet l-oħra. Issa dawn l-Andretti jidher illi se jkunu beġġjati bil-Magni Renault. Bis fuq dik qatt m'hemm xejn ċert. Jiena nittama illi ovvjament welcome lil dan it-tim, jiena l-pożizzjoni tiegħi hija favur bil-kundizzjoni illi dawn ma jibqgħux imwaħħlin hemm wara imma wkoll li jagħtu naqa' kompetizzjoni ħalli ovvjament ikun naqra iżjed varjetà u iżjed azzjoni fit-trekk kollha illi qed insuqu dana il-kampjonat twil. Qabel ma nagħlaq żewġ affarijiet, infakkarkom li dan il-video minn ftit ieħor ser jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tinsewx tidħlu hemmhekk, tafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut kollu li qegħdin noħorġu tista' tgħid ta' kuljum. Tieni ħaġa x'tgħid ngħidilkom hija li nhar il-ħamis li ġej jirritorna l-programm Botta u Risposta, issa li ħajkollna fejn jidħol futbol waqfa internazzjonali u l-programm Botta u Risposta ta' nhar il-ħamis li ġej ser ikun iddedikat l-aħħar ftit tiġrijiet li kellna tal-Formula 1. Nista' ngħidilkom minn issa illi ħajkollna panel tajba ħafna, ser ikollna lil Andrew Zarp illi ħajkun qiegħed jieħu ir-rwol tal-mistieden residenti u wkoll ser ikollna il-Mario Zoppardi, partitarju ta' Oscar Piastri, Chris Balzia, partitarju tal-Williams u minn Velocity Sports Racing ser ikollna lil Chris Chantar, partitarju tal-Ferrari illi magħhom it-tlieta se nkunu qegħdin magħhom l-tlieta erba' se nkunu qegħdin niddiskutu diversi temi illi kellna f'dawn l-aħħar tiġrijiet fosthom il-qawmien ta' Piastri, il-ġlieda t-tieni post tal-kostrutturi, l-affari Andretti għalfejn le. U anki il-futur ta' dak il-famuż tieni siġġu tal-Williams illi għadu mimli jiġifieri nhar il-ħamis fit-8:30 stennewna għaliex għandna ħafna u ħafna x'niddiskutu. L-appuntament tagħna magħkom bħala Kamra Sportiva ser ikun għal għada fit-8:30 f'għandija diretta tal-programm Mix Zone fejn ħajkollna il-YouTubers tas-serje A, Karl Parnis, Mark Schkendru u Joseph Magri illi ħajiddiskutu il-lobbiet rispettivi tagħhom. U mbagħad it-tlieta jkun imiss il-programm Mix Zone tal-Premier League. Jiena narakom il-ħamis, ħodu ħsieb, Grande McLaren u niltaqgħu fi programmi futuri.